Indjan ta' 32 sena ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li ġie mixli li xerret fil-mat sesswali tal-eks sieħba tiegħu. Il-qorti semet kif Jaisal Kwiel Kandam li jaħdem f'pajjiżna ma ċettax il-fatt li l-eks sieħba tiegħu telqitu għal persuna oħra u bidbattija xerret fil-mat intimu li kellhom waqt ir-relazzjoni tagħhom. Huwa xerret il-filmat li ttieħed bil-kunsens taż-żewġ partijiet, però s-sieħba qalet li qatt ma tat il-permess li l-filmat joħroġ għand terzi persuni. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat José De Micoli laqgħet it-talba għal ħelsien mill-arrest, depożitu ta' 750 euro u garanzija personali ta' 8,000 euro. L-imputat ġie ordnat li jiffirma fassa tal-Pulizija darbtejn f'ġimgħa. Raġel ta' 31 sena mill-Fgura baqa' jinżamm arrestat wara li kien mixli li jeddet l-qrabatu li kien f'pussess ta' droga kannabis. Instama fil-qorti kif il-Pulizija rċevit rapport minn ħut l-akkużat li allegatament kellu arma tan-nar u weddidhom permezz tal-mobile. Wara tfittxijiet li saru fid-dar irriżulta kif ma nstabu l-ebda armi tan-nar, iżda nsabu 3 armi li jaqtaw u bil-punta. Barra minn hekk il-Pulizija sabet ammont ta' sustanza suspettata li hija kannabis. Intqal ukoll instabet arma bil-punta oħra fil-vettura tal-akkużat li skont id-difiża tintuża għal skopijiet ta' xogħol. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest iżda din il-prosekuzzjoni oġġezzjonat u saħqet fuq il-protezzjoni tal-allegat vittmi. Immigrant ta' 28 sena mill-Gambja baqa' jinżamm arrestat kif il-ħadd allegatament instab fil-pussess ta' 11 qartas b'sustanza suspettata kannabis. L-akkużat Sedat Bojang kien arrestat mill-Pulizija tat-Taqsima tar-Rapid Intervention Unit fil-Marsa, fejn irriżulta kif l-akkużat barra l-qratas allegatament kellu wkoll droga sintetika ġdida fis-suq. Il-każ ġie meqjus bħala pussess aggravat hekk kif l-akkużat ġie mixli li nqabad bis-sustanzi f'inqas minn 100 metru bogħod minn fejn jinġabru ż-żgħażagħ. Bojang wieġeb mhux ħati għall akkużi miġjuba kontrih.